in-nies li ġewwa. Niżla x-xemx sajfija titħaxkel madwar iż-żebbuġ. Troġġeb li biss jikser il-ħemda ta' tokki ta' anpina imbeda tal-Paternoster. Kmara bil-buli sabilew nid-dub fil-bennina ta' dara ġismu rempuġ imqajjem għar-ritmu ta' trottu l-ħarex tal-ġilda ta' taħtu. Maraġ il-folla nies tinġema fil-qala. Sibbin minn wija 2 wara s-sejjieħ jissajjaw il-ħelu ta' nisa żbieħ nofsu marwina u toma ta' melħ. Jaħafru t-toqob fil-ħamrijat qaxqax u jaħxuhom għat-tafars in-nisa żbieħ ta' fuq il-blat. L-nisa u anqas is-sibbien waraw il-folla tinġema fil-qala. Zengulija origami issewwet kontra l-qaws tax-xemx fil-żula, xprunara klandestini, armon, għad-disprata għall-arqa tal-eżilju, għal-minġel u l-martell tal-kattoliċi ferventi tal-gżira ta' San Paolo. Waslu l-qala fuq skolda għal-btajba ma' budvojt. Qabdulhom buġġieġa ħajsħu u mbesqet il-lifa min-nar. La subin rekbin il-ħmir, la sibbin jitkabru wara s-sejjieħ, la nisa lewn il-qamħ, la għajn għatmarat, la widna għatma semet x'lesta għalla għal dawk li fvintaw.